l-iktar abbuż li qed naraw illum il-ġurnata huwa dak l-abbuż psikoloġiku. Meta il-persuna qed tiġi effettwata b'dak il-mod fejn għandek insulti, teddid. Kliem l-assistent kummissarju Luis Calleja li stqarret li l-abbuż psikoloġiku jaf jimxi għall-abbuż fiżiku meta persuni isofru ġrieħi. Taħt il-kappa tal-vjolenza domestika wkoll abbużi ta' natura sessuali, finanzjari u emozzjonali. Huma dawn iċ-ċirkostanzi delikati li jmissu magħhom il-Pulizija mit-taqsima tal-vjolenza domestika li jitrattaw sitwazzjonijiet ta' abbuż differenti u li komuni fihom huma l-persuni minn trabi sa' anzjani. Hija tagħti ħafna pis lit taħriġ li jingħataw il-Pulizija għal kif jaġixxu u xi jfittxu meta jidħol rapport u jmorru fil-post fejn allegatament seħħ każ ta' vjolenza domestika. Enfasizzat li s-sigurtà ta' kull persuna hija priorità ewlenija għall-uffiċjali tal-korp f'kull xogħol li jwettqu. L-istrateġija korporattiva tal-Pulizija waħda mill-pilastri hija li nassiguraw is-sigurezza tal-poplu, tal-ċittadin. U għal daqstant dik hija l-importanza speċjalment tax-xogħol tagħna. Għal dan il-għan enfasizzat fuq is-separazzjoni tal-persuni involuti, loti ta' attenzjoni immedjata lill-vittma, speċjalment jekk meħtieġa kura medika fl-isptar jew ċentru tas-saħħa, analiżi u rispons għall-imġiba tal-aggressur u f'sitwazzjonijiet fejn ikun hemm it-tfal jridu jieħdu ħsiebhom ukoll bil-għajnuna ta' servizzi oħra mogħtija mill-Istat. Fakret li f'għajnejn il-liġi tfal li jkunu raw vjolenza isseħħ huma awtomatikament vittmi ta' dak ir-reat. Dawn huma importanti biex aħna nkomplu l-investigazzjoni tagħna u naslu għall-lan tagħna, ovvjament biex tittieħed azzjoni fil-qorti u biex ngħinu wkoll il-persuna biex toħroġ minn abbuż u forsi dak li jkun qed jabbuża ngħinuh ukoll biex l-aġir tiegħu ma jirrepetix ruħu. TVM News staqsa kemm dawn il-ġrajiet ta' abbuż ħallu effett fuq il-persuna u l-emozzjonijiet tal-pulizija anke wara l-ħin tax-xogħol. Għalkemm wieħed ħares lejna bħala iva pulizija inti għandek il-kuraġġ, inti tara dawn l-affarijiet isu ma jeffettwawx, mentri mhux vera, dawn is-sitwazzjonijiet jaffettwawna. Għaliex aħna umani, aħna bħal kulħadd. Għal daqstant huwa importanti illi t-taħriġ mill-professjonisti jibqa' jingħata lilna l-pulizija. Spjegat li l-korp jaħseb għal dan kemm b'taħriġ fl-akademja u b'servizzi professjonali ta' appoġġ li jingħata anke b'mod individwali. Iċ-Ċentru Reġjonali ta' Santa Luċija fejn jistgħu jirrikorru vittmi ta' vjolenza domestika u vjolenza bbażi tal-ġeneru ilu jopera kważi sentejn. Is-sena d-dieħla mistenni jiftaħ it-tieni ċentru tax-xorta fl-Imtarfa fejn bħalissa għaddej ix-xogħol fuq dik li kienet l-asta tal-lokalità. F'Għawdex il-korp għandu taqsima speċjalizzata li titratta dawn ir-rapporti.